Fi frar pajjiżna kellu rata ta' qatt ta' 5.9%. Din hija l-inqas rata ta' qatt osservata fi frar kemm ilha tinżamm l-istatistika tal-Eurostat dwar Malta. Dan meta fiż-żona euro rata ta' qatt kienet 11.3% u fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea 9.8%. Il-medju tul dawn il-15-il sena li matulhom inżammet l-istatistika dwar Malta kienet ta' 6.9%. Dan ifisser li kieku llum ma tawn dik ir-rata ta' qatt hemm 2000 persuna aktar jirreġistraw għax-xogħol. Meta rreaġixxa għal din l-istatistika l-Gvern qal li kienu l-politika ekonomika tiegħu u l-ottimiżmu li waslu biex illum hemm 2000 persuna aktar jaħdmu biqlieħ minflok jiddependu fuq l-għajnuna soċjali. Il-Gvern innota wkoll kif ir-rata tal-qatt fost iż-żgħażagħ niżlet ta' 11.8%. Bħala medja tul iż-żmien ta' amministrazzjoni preċedenti, ir-rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ kienet 14.8%. Il-Gvern fisser kif fost l-oħrajn ir-riżultati tal-lum huma frott tal-garanzija għaż-żgħażagħ. Il-Gvern żied jgħid li r-riżultati miksuba jikkuntrastaw bil-kbir ma' tbassir li kien għamel il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil meta ftit xhur ilu kien iddikjara li l-qatt f'Malta kien se jaqbess is-7%. B'hekk Busuttil għamel żball ta' aktar minn 2000 persuna. Fl-istess ħin kompla jingħad li minkejja s-suċċessi miksuba, il-Gvern għadu konvint li jista' jsir ferm aktar biex il-ġlieda kontra l-qatt tkompli tintrebaħ.